Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma dieħla għal proġett biex testendi l-impjant ta' trattament ta' drenaġġ f'Taċċumnija fil-limiti tal-Mellieħa, f'dik li fissret bħala aqwa teknoloġija biex tirdoppja t-trattament ta' drenaġġ u tillimita l-art meħtieġa għall-estensjoni. Il-proġett b'investiment ta' 33 miljun euro se jara wkoll il-produzzjoni ta' new water għall-agrikoltura tiżdied bi 8,000 metru kubu kuljum. Ilma minn dan l-impjant jintuża għat-tisqija minn mijiet ta' bdiewa fit-tramuntana ta' Malta li l-liqi tagħhom huma mqabbda mas-sistema ta' New Water. Permezz tal-proġett se ikollhom aktar ilma disponibbli għalihom. Il-korporazzjoni spjegat li l-impjant f'Taċċumnija imbena fl-2008 u la darba kienet meħtieġa żieda fil-kapaċità tat trattament ta' drenaġġ hija meħtieġa estensjoni mal-faċilità eżistenti. Il-korporazzjoni qalet li f'dawn il-jiem iddiskutiet il-proġett ma' rappreżentanti tal-għaqda bdiewa attivi u stiednet lill-Kunsill Lokali tal-Mellieħa. Qalet li l-post fejn jinsab l-impjant poġġa bosta limitazzjonijiet fejn setet issir l-estensjoni. Stqarrija tal-korporazzjoni kwotat lil kap eżekuttiv Karl Cilja jgħid li l-impenn tal-korporazzjoni huwa li dan il-proġett ta' interess nazzjonali jsir bl-aktar mod sostenibbli. F'dan l-isfond spjega li biex tintuża l-anqas ammont ta' art agrikola il-korporazzjoni għażlet li tuża it-teknoloġija tal-Membrane Biological Reactor. Żied jgħid li bl-użu ta' din it-teknoloġija l-impjant attwali mifrux fuq 12,000 metru kwadru ta' art se jiżdied b'6,500 metru kwadru. Enfasizza li dan ifisser li għalkemm l-impjant se jirdoppja l-kapaċità ta' trattament ta' drenaġġ, l-impjant mhux se jirdoppja fid-daqs. L-inġinier Cilja qal l-użu ta' din it-teknoloġija fih vantaġġi oħra fosthom li aktar nadifa, tipproduċi anqas tajn u tħaffef il-produzzjoni ta' New Water. Il-korporazzjoni qalet li l-għażla taż-żona ppjanata għall-espansjoni saret b'konsultazzjoni mal-awtoritajiet fosthom tal-ambjent u riżorsi biex tħalli l-anqas impatt ambjentali. Spjegat li mis-6,500 metru kwadru ta' art li ser tintuża 1,400 metru kwadru biss huma ta' żewġ sidien li jużawha għal skop agrikolu. Il-kumplament hija proprjetà tal-Gvern.